Inselmilkom u nistedinkom għal 91 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Hemm domanda li tiddomina il-liturġija ta' dan il-21 ħadd ta' matul is-sena. Mulej għallu wieħed lil Ġesu huma ftit dawk li jsalvaw? Fil-fatt hija domanda li kienet issir anki mill-Lut fl-Antik Testament. Kemm se jsalvaw? Hija domanda li ssir anki llum pereżempju jekk tisimgħu id-diskors ta' ċertu setet, pereżempju x-xhieda ta' Ġehova, illi jgħidu 144,000 biss imsemmijin fl-Apokalissi ta' San Ġwan biss se jsalvaw. Li huwa ċert meta naqraw il-Vanġelu illi l-istedina biex nemnu f'Ġesu nidħlu fis-saltna tas-smewiet u nsalvaw il-mulej Ġesu jagħmilha lil kulħadd mingħajr ebda eċċezzjoni. Interessanti fl-ewwel qari il-profeta Iżajija jgħid isalvaw dawk li jimxu fuq il-liġi tal-mulej, imma isalvaw anki dawk li mhumiex parti mill-poplu ludi jekk għandhom qalb tajba, rieda tajba. Iżajija kellu din il-viżjoni tal-popli kollha tilgħin lejn Ġerusalemm kollha jfittxu lil mulej. U anki fil-Vanġelu Ġesu jfakkarna illi mhuwiex biżżejjed illi nemnu, li huwa importanti illi nagħmlu ir-rieda t'Alla biex insalvaw. Għax qed jiġu ħafna, anki Ġesu jgħid fid-dawl ta' dak li qal il-profeta Iżajija, qed jiġu ħafna mill-Vant u l-Punent, mit-Tramuntana u nofsinhar u jitqiegħdu għall-mejda tas-saltna ta' Alla. Mulej huma ftit dawk li jsalvaw, aħna nsaqsuh lil Ġesu illum, jisalvaw dawk illi jilqgħu l-istedina tal-mulej. Insalvaw jekk ma nikkuntentawx li aħna nsara u li għandna din il-grazzja ma forsi bħajja li mhux dejjem tirrifletti dak illi nemnu. Insalvaw jekk nagħmlu dak li jitlob minna il-mulej. Insalvaw mhux għax aħna mamdin u warafna l-mulej fil-Knisja biss, imma nsalvaw meta dan l-għarfien iwassal biex ngħixu dak li jitlob minna il-mulej Ġesu. Jalla kulħadd jisma' is-sejħa tal-mulej biex ma jkunux ftit dawk li jsalvaw. Ma tkun il-kotra tal-bnedmin ta' rieda tajba illi tiġà minn issa ifittxu ir-rieda tal-mulej u jagħmlu dak li jitlob minna. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.